Reazzjonijiet pożittivi wara l-ftehim bejn il-Gvern Malti u l-kumpanija Ċiniża China Power Investment Corporation. Il-Partit Laburista fi stqarrija qal li jilqa' b'sodisfazzjon l-aħbar li permezz tiegħu iċ-Ċina turi l-intenzjoni tagħha li tinvesti fil-qasam tal-enerġija f'pajjiżna fosthom permezz ta' investiment dirett fl-Ena Malta. Il-ftehim għandu jwassal għal tnaqqis sostanzjali fid-dejn tal-korporazzjoni biex eventwalment jitneħħa parti mill-piż kbir li għall-aħħar 25 sena kienet jagħmel tajjeb għalih it-taxpayer Malti u se jkunu qegħdin jiġu assigurati l-impjiegi tal-ħaddiema li kienu tpoġġew fil-periklu taħt gvernijiet nazzjonalisti. Ta' sodisfazzjon ukoll huwa l-fatt li l-ftehim jaħseb għal inizjattivi kummerċjali sostanzjali oħrajn li minbarra aktar investiment lejn pajjiżna se jkunu qegħdin jinħolqu aktar impjiegi. Il-Partit Laburista qal li l-ftehim huwa turija oħra tal-għaqal li qed jimxi bih il-Gvern Laburista li huwa turija oħra ta' kemm b'ħidma kbira u negozjar bil-għaqal. Il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat f'6 xhur kiseb riżultati għal pajjiż u għall poplu illi gvernijiet nazzjonalisti ma kinux kapaċi jiksbu f'25 sena. Intant is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarp esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan il-ftehim. Tony Zarp esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li l-Gvern se jibqa' l-azzjonist ewlieni tal-Korporazzjoni tal-Ena Malta u li bil-ftehim il-ħaddiema għandhom l-impjieg tagħhom imħares. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA qalet li dan il-ftehim huwa kapitlu ġdid għall-Ena Malta. L-Assoċjazzjoni saħqet illi ilha 5 snin titkellem dwar il-bżonn li jkun hemm direzzjoni ġdida għall-Ena Malta u faħret lill-Prim Ministru u lill-Ministru tal-Enerġija li waslu għal dan l-ftehim. Min-naħa l-oħra l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA qalet li dan il-ftehim huwa żvilupp pożittiv li jista' jiftaħ opportunitajiet għal Malta fis-settur tal-enerġija. Din l-Alleanza Strateġika tista' tiftaħ it-triq għal kollaborazzjoni ekonomika bejn Malta u ċ-Ċina. L-MEA awgurati li negozjati li se jsiru fil-ġimgħat illi ġejjin iwasslu għall aħjar ftehim għal Malta li taffi il-piżijiet finanzjarji li għandha l-Ena Malta. Intant, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil qal li jinsab sorpriż ħafna bil-ftehim illi għamel il-Gvern. Huwa qal li jisset jistenna id-dettalji tal-ftehim iffirmat maċ-Ċina u li l-Prim Ministru jagħmel stqarrija fil-Parlament.